Signor President, Aziz Kap, Viċi Kapijiet, segretarju Generali, Assistent segretarju u Sħabi Konsillira. Nishtiq l-ewel kollox kollox, għabel manibda dan il-diskors ti għaj, li l-dawk li studenti li f'dawni zminiet kunu għadini għagradu u jitxalabraw l-graduazzjoni taħħum. Nishtiq nir-ingrazzja l-alla u koll għal din il-sana għadni kamilħat notar f'dawni l għaddew. Waqt li nkun etnamil home visits ti fuq il-raba distret nil ma' esperienzi vari u diversi u bejċaj tal-emmu law, pero segment partikolari li l-taqajt din il-soċieta kien dak ta' zazah. Zazuwa partikolari waqt li etin inkellima saqsit nu għalt li, emminti ma wisq għal politika u fil-waqt li tajta raġun, ħassajt li għandi nis-deskrivi la raġunijiet dan. Etna mel dana raġunu wahda li xinħos li Malta tiegħi nishtiq ila l Malta nishtiq li li timxib vizjoni, Malta nishtiq taħt għver nazjonalista. Din iż għaw kol fakritni, meta kell kelli zbataċ li u forsi l-lenti politika tiegħi kienet pjuttos differenti. L-lenti illi min banda min demx ta' tnaħt il-sem tiegħi fil-hidma politika. U minnaħal għal-ohra, kont nara l-politika bħala b-moċċettiku, xtaqt li nirrenġa mill-aktar fiss possibli. Sfortunatament, din il-perspettiva da tinħas sal-ġurnata mqatsa tal-lum. U zaħ, ma tan kunet in-kellimu manka fl l-universita, inħossom ma kemxen differenti. U din il-raġuni għali xie nazil din l-avventura. Avventura li nishtiq nizra zerrija fost iż zaza li l-politika ma jirawix bħala kelbu poqattus, izda jarawa bħala mot aktar integru, mot aktar ta' serjeta. Unħos li partit nazjonalista jistajam il-dan. Nishtiq u koll li nitkelmu fuq demokratija, demokratija li tant hdimna fuq għadaw l-akħar zmin, demokratija li kull ċittadin u l leħnu b-mot aktar ċar, b-mot aktar integru, b aktar possibli. U mux itkun passif, imma tkun attif din il-soċjata taħna u flimkien nirnexxu. Habib, izmin tal-profa wassal U li l-korruzzjoni wasslet flivell li ma tistax titreġġa l-ura. Għaldaqstant il-partit nazjonalista l-lum ija taħunek, il-sejjaħ li l-kulwiħet u ahda minkom, sabiex fl-imkien kemm jekk intix żagħżugħ zazuh, żagħżugħ ta' 16 sena li bis-saħħa tal-partit ħajkollok l-ewwel darba ċansi t tivvota, kemm jekk intix anzjan li l-pensjoni għaj s-servik sal-aħħar tax-xar. U kemm li dawk il-familji li jidħulu huwa minimu. Gvern Nazzjonalista ser ikun għal kull wieħed waħda minnkom. Għalhekk il-messaġġ tiegħi huwa wieħed. Ejja koll fl flimkien sabiex taħt it-tmexxija tal-kaptana Simon Busuttil, neqirdu darba l dejjem l-element tal-korruzzjoni u nħallu s soċjetà l ġenerazzjoni futura aktar sana. Ija ħassar li f'dan il-pajis rritikoll swiċċajna li rritikoll ikollok gazz kbir sabiex titkellem. Għaliex wasanna f'estremità li qed ikonna nies li jirtiraw minn postijiet, entitajiet jew bordijiet pubbliċi għaliex ma jfilħux għal din l-oppressjoni ta' din il-gvern. Gver nazjonalista jwet il-vera meritokrazija, il-vera ugwaljanza, il-vera trasparenza, u l-vera kontabilta fejn jidħol il-qadit admirijietu. Hbib, sabiex nikkonkludi, il messaġġ taħna għandu jkun wieħed messaġġ nazzjonali, messaġġ li taħt id-direzzjoni ta' Simon Buzotti, vizjoni onessa u nadifa, Minajr ebdan t-hil ta' nepotizmu, ser naslu sabiex il kol fl-imkien immexxu l-qoddim il-Malta t-għana. vizjoni u l-dan il-gvern ejdu l s You are going down. Grazie.